Blanc de Cheval. Dan huwa l-isem ta' imbitabja ġdid li jista' jintiem għall-ewwel darba fit-8 edizzjoni tal-Marsovin Summer Wine Festival. Ħadna l-opportunità nil-launchaw inbit ġdid u dik l-ikbar differenza huwa dik. Meta wieħed jipproduċi inbit ġdid hemm investiment ta' xogħol dum sena kważi sakemm toħorġu fuq is-suq. Għalkemm mhux dejjem tkun apprezzata biżżejjed l-enba Maltija hija fost l-aqwa fid-dinja. Dan għax il-klima Maltija hija ideali għat tkabbir ta' din il-frotta. Il-kap eżekuttiv tal-Marsovin, Jeremy Cassar, argumenta li xhieda ta' tjubija tal-enba lokali mistenni jkun dan l-inbit li jaqa' taħt il-kategorija Premium, kategorija li tiżgura l-aqwa kwalità. Dan l-inbit jiġi minn Għawdex, dan huwa inbit magħmul minn ġex varjetajiet, il-Chardonnay u l-Pinot Bianco, minn ġajja fil-Cheval Franc, dan huwa l-abjad tiegħu ngħidu Blanc de Cheval. Dan huwa inbit li għata kwalità għolja, jiġi mill-estates tagħna, ġifieri l-proprjetà tagħna li nkabru l-għeneb aħna stess. F'kemmtejn tal-okkażjoni il-Prim Ministru Joseph Muscat qal li huwa l-irwol tal-Gvern li inkoraġġixxi investituri u konsumaturi jixtru prodott lokali. Anke għax xi kultant hawn l-idea li għax Malti mhux tajjeb daqs ta' barra. Għalhekk saħaq il-Prim Ministru irid ikun hawn aktar għarfien biex il-konsumatur ikun kapaċi jażel il-prodott lokali mingħajr preġudizzi.